From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Il-jum it-tajjeb. Illum 21 ta' Marzu fit-tieni ġimgħa tar-Randan infakru l-10 anniversarju mindu Monsinjur Charles Cicluna sar Arċisqof ta' Malta. Din il-quddiesa se tiġi ċċelebrata mill-Arċisqof stess flimkien mal-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Inżommu dejjem lill-Arċisqof fit-talb tagħna ħalli jkompli jwettaq il-ħidma talla fuq il-passi ta' Kristu Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nixtieqkom tissieħbu miegħi fit-tliet intenzjonijiet li għandi llum. Nirringrazzja ħafna lill-Isqof Joe li qed jikkonċelebra din il-quddiesa miegħi. L-ewwel nett niftakru fl-Arċisqof Pawlu Cremona li għada kalli rid nagħmlu l-funeral tiegħu noffru din il-quddiesa ruħu. Bħallum 9 snin ħallina il-mibki Arċisqof Merċieqa u din ukoll tkun intenzjoni tagħna li niftakru fih u nitolbu għar-ruħu. Bħallum 10 snin jiena ħadt il-pussess bħala Arċisqof ta' Malta, nitlobkom titolbu għalija. Dawn huma 3 intenzjonijiet tal-lum, 3 intenzjonijiet għal 3 isqfijiet. Għal Monsiur Cremona, Monsiur Merċieqa u anke għalija. Ħuti jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna t-takkis teħlisna minn dnubietna ħalli nasru bruħ safja għal festi tal-għajt li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Iżrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha, għax kien twelidlu fix-xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru jobboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bislim. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem. U Iżrael qal lil Ġuseppi: Ara, ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħannibatek ħdejhom. U rħila Ġuseppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotam. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu kif joqtluh u bdew jgħidu lil xulxin: Ara, ġej il-ħallim, issa ejjew ħanoqtluh u nixtuh ġo xi bir. U mbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'iswielu l-ħolm tiegħu. U Ruben sama u ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxerdux demm
Ixtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lil missieru. U ġara li malli Giuseppi wasal ħdejħutu, neżżewh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad qagħdu bil-qiegħda jiklu l-ħobs. Kif refgħu għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelin ġejja minn Gilad bl-iġmla tagħhom, mobbija bid-dragant, il-balzmu u l-lawdnu, sejrin ħodtuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil-ħutu, x'se ndaħlu jekk noqtlu l-ħuna u naħbu demu? Ejjew inbijaw lill-Iżmaelin u ma mmiddux idejna fuqu, għax ħuna u laħamna hu. U ħutu semgħu minnu. Waddew xi negozjanti f'Midjanin u ġibdu lil Giuseppi u tellawh mill-bir u bijaw lil Giuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda u l-Giuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek, flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qaħ mi wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel, il-Giuseppi mibjuħ bil-sir flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Rabtulu riġlejh bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' għonqu, sakemm seħħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu, għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu f'idejh ġidu kollu flimkien niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Alla hekk ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Paul. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassasin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawilha bidwieli, tella ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma' sar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott, bat il-qadrija tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu il-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġruh. Reġa' batilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar batilhom il-libnu min ibni jistħu qal, iżda kif raw il-libnu il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom, ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu neħduh aħna. Qabduh u xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa x'jagħmlilhom il-dawk il-bdiewa meta jiġi. Qalulu jeqridhom bl-ħnina taħżina li huma u l-għalqa iqabbilha li bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-Sant Natalla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu il-paraboli tiegħu il-qassasin il-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom. U ma rieda kieku jaqbduh taħt idejhom, imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta.
Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan il-jum li fir-Randan huwa jum partikolari, il-ġimgħa fir-Randan. Il-kelma ta' Alla tippreparana għal misteru l-kbir tal-ġimgħa l-kbira. Il-parabola li jagħti Ġesu llum titkellem fuq liben li jintbagħat mis-sultan biex iħajjar lil bdiewa jimxu sew jagħmlu ġustizzja. Fl-aħħar batilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal, iżda kif raw lill-ibnu l-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ħara l-werriet ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Din il-frażi ta' Ġesu li il-kapijiet tal-lut jifmu tajjeb ħafna isseħħ fil-ġimgħa l-kbira. Bin sit il-għalqa liben ta' Alla jaqbduh, jixtuh il-barra mill-għalqa minn Ġerusalemm u joqtluh barra il-ħitan ta' Ġerusalemm fuq l-għolja tal-Golgota. L-ironija hija li b'din il-mewt aħna tassew insiru werrieta miegħu. Nieħdu sehem mill-wirt tiegħu. L-ewwel qari jitfadawl fuq il-Vanġelu li smajna għaliex l-ewwel qari u s-salm li llum iridu naqrawhom flimkien jitkellem fuq in-narrattiva l-istorja traġika ta' Ġuseppi. Biex ngħidu hekk it-tifel favorit ta' Ġakob jew Iżrael li ħutu minħabba lejra inażżoh miħwejġu u jbigħuh bħala l-sir. Imma Ġuseppi mibjuh minn ħutu isir ukoll għajn ta' salvazzjoni għal ħutu u għal missieru. Is-sultan bagħat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu, għamlu sit fuq id-dar kollu, ħallilu fideh ġidu kollu. U permezz ta' dan il-ġid, Ġuseppi isalva lil ħutu l-missieru mill-laks, mill-ġuħ, mill-mewt. Il-qari tal-lum ifakkarni f'espressjoni li kienu ħobb jirrepeti San George Preka. Kienu ħobb jirrepetiha ħafna, ħa ngħidilkom, u nippruvaw niftakruha, għax tgħinna kull meta l-ħajja ssir ikkumplikata minħabba r-rabja ta' xi wħud jew inkella il-kliem żejjed ta' xi ħadd. Kien jgħid hekk: il-bnedmin iħawdu, ix-xitan iħawwad, u Alla mit-taħwit tagħhom joħroġ ir-rieda mqazza tiegħu. Mela madwarek meta tara it-taħwit, lejra, l-kafrija, r-rabja, tinkwetax, għafda falla. Il-mulej jaf jagħmel ir-rieda tiegħu fuqek u fuq iċ-ċirkustanzi ta' madwarek permezz tat-taħwit tan-nies, tal-kefrija tagħhom, anke tal-mibeda tax-xitan. Wara kollox hekk għamel ħelisna mill-jasar tad-dnub meta aħna lill-ibnu kien tradut minna, ikkundannat u maqtul. It-taħwit u l-kefrija tagħna u tax-xitan Alla biddilhom f'salvazzjoni. Alla biss jista' jagħmel hekk. Illum ta' min nitalmu nafdaw iżjed fih. Ħuti fid-dawl ta' din il-kelma tal-Alla lura ejjew nitalmu nintelqu f'idejn Alla u nitalmu l-erf ta' talba li għallimna Ġesu ikun li trid int
kif fis-sema hekk da fl-art. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Arċisqof Cremona biex il-mulej jagħtih il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Arċisqof Merċieqa biex il-mulej iħadnu miegħu fil-ħniena u l-glorja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalija biex il-mulej jisaffini u jagħmilni għaddej ta' ħlewwa u ta' umiltà mal-poplu tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Dejjem nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Xerret fuqna u Alla l-ħnina tiegħek biex tħejjina sewwa ċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet sina. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, jqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem muddemm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi. Salvana Intu Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-Arċisqof Pawlu, l-Arċisqof Giuseppi, li oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti miħtieti kollha minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel nitolbuk li aħna nħabirgu tajjeb għaliha biex niksbu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Din il-ġurnata nixtieq nirringrazzja lil Alla għaliex tani grazzja kbira li nkun nista' inservi naqdi lill-poplu tiegħu. Illum Monsignor Paolo Cremona sa tiġi konsagrat isqof biex tagħti bidu għal ħidma pastorali tiegħek bħala isqof f'din l-Arċidjoċesi tagħna. Mela jiena Għamil Dominikan u għamilt 35 sena ir-Rabat xi ħaġa jew oħra. Għamil ma tilt tisqof, ma nafx tisqof mal-ċieqa, kont id-delegat ta' reliġjużi. Jiena magħkom jien nisrani. Għalikom jiena raj. Jiena l-iktar momenti sbieħ, nesin nisinħobbu. Meta jew tiltaqa' ma' persuni b'diżabilità, jew persuni fqar, dawk għalija dawk kienu l-isbaħ momenti. Imma l-ewwel darba li kien għalli l-nunzju, jiena provajt naħraba. Għalli il-Papa għażlek bħala l-tisqof, għatlu t-tini 24 sena naħsibha. Għatlu mhux aħjar dak minni. Għamil li? Jekk qed jgħidlek il-Papa mhux iva se tgħidlu. Għallilek irid.
Trid inti fisem il-mulej turi ruħek twajjeb u ħanin mal-fqar, mal-orba u mal-imsejknin kollha. Trid inti bħala r-raj tajjeb fittex in-naġiet mitlufa u treġġaħhom lura fil-merħla tal-mulej. Trid inti taqdi sal-mewt id-dmir fdat lilna mill-apostli bit-tqejt tal-idejn flimkien mal-grazzja tal-Ispiritu Santu. Trid inti titlob l-għeda lill-missier li jista' kollox għall-poplu qaddis tiegħu u taqdi bla għajb il-ħidma tiegħek ta' qassis il-kbir. Iva, irrid. Mbagħad kelli burnout. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu hawn dalgħodu. Imma kelli nitlobkom tiġu biex inkun jien stess inwasslilkom il-messaġġ li jiena mhux se nibqa' Arċisqof tad-Dijoċesi. L-istorja biżhekk l-ewwel indunajt li qed insir ħafna dajjef. Pereżempju waħda minnhom kienet maratona li kienu jagħmlu tal-volleyball. Is-soltu dejjem jien kont nagħti id-daqqa, tajt id-daqqa l-alqa sola iktar minn hekk. Daqshekk kont weak jiena. Imbagħad bdejt naqa' għal xi 7 minn darbit fil-bidu koma wkoll kelli. Aziz Arċisqof Pawlu, jiena nixtieq ninterpreta il-qalb ta' kull wieħed waħda minna li qegħdin hawnhekk madwarek il-lejla biex ngħid grazzi lill-mulej tad-don li tagħna fik. Fik sibna raj ta' qalb ħelwa u umli. Itlob għalina biex fuq l-eżempju tiegħek il-kelma ta' Alla nużawha bħala daw. Irridu nkunu kif għattinna inti, missjonarji at home, u dak li naqsmu ma' ħaddieħor ikun ġej minn dak li ngħixu aħna. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. La tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħi, li jaħfer ħtijietek kollha. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Nofru dan ir-rużarju skont l-intenzjonijiet ta' din il-ġurnata. Suffraġġju tal-maħbub Arċisqof Cremona, suffraġġju tal-maħbub Arċisqof Merċieqa u għalija biex inkun raj skont il-qalb ta' Alla. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni l-flor tal-Ġetsemani wara qraraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nobitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkoronaw korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek.
ikun li titint kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-mewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija
meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna palma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħid wali x'aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikpunolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa Franġisku u għal-bżonnijiet tiegħu nitolbu biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bil-paċenzja u bil-qawwa. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier li ben l-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tagħna b'mod speċjali, għall-irwieħ eżiża tal-Arċisqof Merċieqa u l-Arċisqof Cremona. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Iddew ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btagħna, Kristu il-qattal btagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina.
Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqar. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatillinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawru dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marja Dejjem Verġni inkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ż-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marja għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għażina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.